Il-kelma kuljum battam, nomi dbattim battum. Min għandu xibira antik, mill-ewwel ser jinduna biex ġej. Il-kelma battam tintuża biex tfisser il-kisi tal-bir biex ma jagħmilx ilma. Wara li tħaffer fil-blat, il-bir jew ġiebja jkunu jridu jinksew biex iżommu l-ilma. Fl-imodi fil-kisi tal-bjar kienu jagħmlu taħlita ta' porċellana u ġir iswed li taqbad ħafna u toħloq kisja qiebsja lis-servi. Jiddin il-kisja tinqasam minn xi jeruq tas-siġar ikolla tissewwa xi drabi l-bir ikollu jitbattam mill-ġdid. Il-battum kien jintuża wkoll mill-ballata biex jagħmlu l-kontrabejt bid-deffun. Dan il-battum kienet taħlita ta' fuħar, ramer u ġir li jkun imxarrab sew u jitballat fuq il-post fuq it-torba. Din il-kelma ġejja mill-isqalli li tfisser il-kisi tal-ħitan tal-bjar. Kelma kuljum, battam. Miġġublilek minn APS Bank.